Il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar il-pjan konkret tal-Gvern u tħejjiet li għamlet Malta fl-aħħar xhur brabta mal-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea fid-29 ta' Marzu li ġej. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja Dr. Muscat qal li hemm probabbiltà kbira li r-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea bla ftehim. Qal li fl-aħħar xhur Malta ħejjiet pjan għal din l-eventwalità u li Malta qed tagħmel dan biswiet il-qalb għax qed titlef wieħed mill-aqwa msieħba Ewropej. Irridu nkunu l-aktar pajjiż UK friendly fl-Unjoni Ewropea għaċ-ċittadini u għan-negozji Brittaniċi kollha. Il-Prim Ministru nnota li f'każ li r-Renju Unit jitlaq bla ftehim hemm bżonn emendi fit-82 liġi. Qal li l-laqgħa tal-Kabinett ta' tlieta iffukat speċifikament fuq Brexit u nota kif 10 minn 36 punt ta' tħejjija kienu jinvolvu aktar minn ministeru wieħed. Il-Prim Ministru innota għad ta' kwistjonijiet fuq livell Ewropew li jolqtu lil Malta fosthom żewġ riskji marbuta mas-settur tas-servizzi finanzjarji. Il-Prim Ministru sostna li f'Malta hawn 13,000 ċittadin Brittaniku 5,000 minnhom ekonomikament attivi. Aħna rridu illi ċ-ċittadini Brittaniċi li jgħixu f'pajjiżna idealment ma jkollhom l-ebda tip ta' peace mitfuħ fuqhom u ma jkollhom l-ebda bidla fl-istatus tagħhom, fil-lifestyle tagħhom, fid-drittijiet tagħhom. Għaldaqstant fuq livell ta' kabinett ittieħdu deċiżjonijiet bla preċedent. Bħala sinjal politiku b'saħħtu, naħseb li din hija bla preċedent, ħadna żewġ deċiżjonijiet bħala kabinett. L-ewwel nett illi dan il-dokument ta' residenza ħajkun validu għal 10 snin. Bekk Ingliżi li diġà jkunu f'pajjiżna qabel id-29 ta' Marzu, jiġifieri il-jum ta' Brexit, se japplikaw għal dokument ta' residenza. F'każ ta' Brittaniċi li jiġu pajjiżna wara Brexit, xorta waħda jistgħu japplikaw għal permess ta' residenza ta' 10 snin imma taħt regoli simili għal ċittadini ta' pajjiżi terzi. Il-ħaddiema mir-Renju Unit b'dan il-mod se jkollhom aċċess għas-suq tax-xogħol Malti, l-istudenti se jitħallew jkomplu bl-istudji tagħhom f'Malta u min ikun ekonomikament dipendenti u min diġà għandu status ta' residenza permanenti se jkun jista' għalhekk jibqa' jgħix f'Malta. Il-Kabinett ippropona wkoll li f'każ ta' no deal, Brittaniċi residenti f'Malta jieħdu sem fl-elezzjonijiet lokali. Dwar Maltin li jgħixu fir-Renju Unit, il-Prim Ministru nnota l-offerta tal-Prim Ministru Ingliż Theresa May biex dawn japplikaw għal residenza mingħajr pis finanzjarju. Dwar il-qasam tas-saħħa, il-Prim Ministru saħaq li l-Gvern ra l-Konvenzjoni dwar is-saħħa li saret fl-1975 bejn Malta u r-Renju Unit tibqa' fis-seħħ u se jsir xogħol biex ikun hemm rikonoxximent fil-kwalifiċi bejn iż-żewġ pajjiżi f'dan l-aspett. Dwar l-importazzjoni ta' mediċini, il-Gvern ħadem biex f'każ ta' diffikultajiet minħabba l-ħruġ tar-Renju Unit ma jkunx hemm għoli fil-prezzijiet jew mediċini out of stock. Biex jiġi salvagwardjat it-turiżmu mir-Renju Unit, intqal lill-Ministeru għat-Turiżmu fl-aħħar xhur ħadem biex jinżammu n-numri f'dan is-suq kbir turistiku għal pajjiżna. U fl-ajruport ġie propost li ċittadini Ingliżi li mhux se jkunu jistgħu jgħaddu iżjed mid-daħla għal ċittadini tal-Unjoni Ewropea jgħaddu minn passaġġ preferenzjali. Dwar id-dwana, il-Prim Ministru qal li f'każ ta' Brexit mingħajr ftehim din tara żieda ta' aktar minn 6,000 dikjarazzjoni fil-ġimgħa u sostna li kien impressjonat bil-ħidma li wettqet id-dwana biex tilqa' għal din iż-żieda. Fakkar ukoll kif il-Gvern permezz ta' assistenza ta' 4,000 euro qed jgħin lin-negozji biex ikunu mejjuna fl-esportazzjoni tagħhom. Dr. Muscat żied jgħid li mit-tnejn se tinfetaħ helpline dwar Brexit kemm f'Malta kif ukoll fir-Renju Unit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.